Is-sit awtorevoli Forbes innota lil pajjiżna bħala destinazzjoni favorita għal din is-sena l-ġdida għal turisti li qed ifittxu vakanza dal-ossu. Forbes fil-fatt ikkwota numru ta' aġenziji tal-ivvjaġġar u l-informazzjoni li għandhom mingħand turisti li jagħmlu kuntatt magħhom hekk kif tat elenku ta' numru ta' pajjiżi. Fil-fatt fosthom kien hemm Malta hekk kif Forbes ifakkar kif pajjiżna din is-sena se jkun qed jiċċelebra l-50 sena mindu sar Repubblika. Forbes isemmi kif pajjiżna għandu storja formidabbli u kultura varja. Isemmi wkoll kif l-2024 se jkun hemm il-ftuħ ta' Casa Bonavita li tmur lula s-seklu 18 u l-ftuħ uffiċjali tal-Ispazju Malti għall-Art Internazzjonali Kontemporanja magħruf aħjar bħala l-Mikas. Hawn Forbes ifakkar kif dan l-ispazju se jservi bħala pjattaforma unika għal talent lokali ta' arti kontemporanja filwaqt li l-ħidma fih danu se tkun ikkoordinata ma' istituzzjonijiet internazzjonali. Tul is-sena li għaddiet sit internazzjonali bħal The Guardian u CNN kitbu wkoll dwar is-sbuħija ta' pajjiżna fejn intqal li f'Malta hemm dinja fuq 3 gżejjer fil-Mediterran. Fil-fatt fl-artiklu ta' CNN intqal li pajjiżna omonib b'tem sabiħ u dan jagħmlu perfett biex wieħed iżur pajjiżna l-btala. Minn barrek is-CNN kien semma wkoll postijiet ta' interess li wieħed għandu jmur meta jżur pajjiżna fosthom il-Belt Valletta u 3 bliet tal-Kottonera. Dawn l-artikli internazzjonali segwiti minn miljuni ta' persuni juru r-reputazzjoni tajba li għandu pajjiżna u jesponu sbuħija lokali b'mod internazzjonali.